Sidna Ġesu Kristu kien tila l-Kalvarju u waqa' għall-ewwel darba. Ħsieb minn uffiċjal. Bdejt miexi warajk mulej. Kieku bdejt b'ħafna ħeġġa, bdejt b'ħafna kuraġġ. Imma ndunajt li t-triq tas-salib mhijiex faċli u kemm darba sibt ruħi nitkaxkar bih. Tlaqtu għax derget i wisq, ma rridx imbagħti. Batri oħra. Ħsibta aktar faċli. Ħsibta aktar tranquilla u komda. Fix-xogħol tiegħi nara ħafna nies mixjin warajk b'salibhom u jien tlaqtu. Nara nies imħabtin toqol kbir, toqol ġej minn rabja, ġej minn mibeda, ġej minn passat ikraħ, passat minn ajrek, passat minn ajr imħabba, passat li wieħed ma jixtieqx jiftakar. Pruvaw jaħarbu d-batija u l-konsegwenzi tad-deċiżjonijiet li ħadu huma tal-biża'. Iżda mulej, indunajt li kif tlaqt is-salib u batri oħra ma mirċejn ħrif tlaqt lilek stess. Fittixtek u ma sibtekx. Sibt ruħi waħdi mingħajr l-akbar ħabib li huwa inti. Le mulej, mingħajrek ma rridx ngħix. Jekk bniedem jikseb il-ġid tad-dinja kollha imma jitlef lilek, m'għandu xejn. Sejjaħli mulej biex inkompli triq. Femni li ma nistax naħrab is-salib. Femni mulej li aktar imbagħad jekk nipprova naħrab is-salib milli jekk naċċettah. Għax jekk nipprova naħrab, insib li ma nistax u għalhekk id-batija tant tikber li ma nkunx nifraħ għaliha. Imma jekk naċċettah, ma nerfawx waħdi għax terfaw miegħi. Insib lilek li minn qalbek tgħidli hija għandi. Int li tinsab imħabbat, muġuħ, għajjien, mifxuk, marit jew imtaqqal. U jien natik il-mistrieħ. Grazzi mulej.